Bonġur l-kulħadd, nispera li tinsabu tajbin video l kemm xejn tardif fuq il-logħba tal-bieraħ Sassuolo Inter għaliex ġustament il-bieraħ wara l-logħba ħriġna ftit ukoll kollox irid ikun mhux xogħol biss. Imma dal-għodu ninsabu hawnhekk biex nitkellmu ftit fuq il-rebħa ta' 2-1 illi Inter ksibna il-bieraħ fil-ground diffiċli bħalma huwa il-Mapei Stadium, logħba li ngħidu hekk l-anzjan reġa' milaw qed ngħidha wkoll b'ton ta' sodisfazzjoni li xwed jiena kont bħal forsi tafu wieħed minn dawk li kelli dubji kbar fuq Dzeko, imma logħba wara logħba qed ikompli juri illi he could do the job for us anki meta Simone Inzaghi jajjat lilu u l-tlieta oħra biex iqumu minn fuq il-bank jagħmlu l-warming up u jidħlu fil-ground ħalli juruna x'jafu minn flok ċerti players illi l-bieraħ kienu diżappuntanti ħafna. Fl-ewwel taqsima ma konna mkien, jiena fil-fatt kont qed nara l-logħba bħas-soltu ġewwa l-Inter Club Malta u bdejt ukoll nistaqsi domandi tipo Korrea qed jilgħab, De Vrij x'inhu jagħmel, Çalhanoğlu kapitlu apparti dak fil-fatt semmu lura wieħed mill-videos ta' Luka Mastrangelo fejn miegħu kellu wieħed minn dawk it-tliet atturi tal-Do Giovanni Giacomo u issa naqsu dak is-siparjet fejn min isqasini Çalhanoğlu wiġbu b'dik il-battuta ta' Giacomo li hija in galera il-ħabs. Lever s'issa Çalhanoğlu ara tagħmel dik il-logħba mal-Ġenova ma ddiżappunta bil-kbir. Pero, but fit-tieni taqsima l-logħba marret fil-vers il-ġust issa nbidlet wara li saru dawk l-erba' sostituzzjonijiet u għaldaqstant rebħa ħanejdu hekk ħandawar id-diskors telfa għal dawk li it-tlieta bdew jgħidu Inzaghi out. Issa forsi ħadejdu lex fl-Ewropa Dzeko m'għamel xejn, jiena I take it into board iva, imma fl-opinjoni tiegħi din is-sena l-priorità għandha tkun ir-rebħa tal-kampjonat u dik it-tieni stilla li ngħidu hekk hija l-ħolma li nisperaw li wettqu. Lura fuq il-logħba kif kont qed ngħidu ddiżappuntani ħafna De Vrij il-bieraħ qabel l-ewwel taqsima kien se jiswina tkeċċija ta' Handanovic, fortunatament Pajretto ħelisilna din id-darba. Jiġifieri il-penalty li minnu Sassuolo skurjaw m'hemm xi tajt kien skrinjar waqqa lil Boga daqskemm ukoll kien il-penalty ieħor illi mbattawna fit-tieni taqsima li Lautaro Martinez iddeċida u ta' ukoll ir-rebħa Dzeko ukoll kien protagonista f'dak l-azzjoni il għaliex kien u illi eventwalment ġab il-penalti għaldaqstant bla dubju ta' xejn illi Edin Dzeko kif inħobb insejjaħlu jiena huwa l-POV player tal-logħba. Rajna wkoll logħba kbira min-naħa ta' Konsilji li bħas-soltu da meta jilagħbu l-Inter isir Lev Yashin, Gordon Banks, Dino Zoff, Walter Zenga, Paljuka, Julio Cesar, Benji Price, Buffon f'daqqa, imma insomma din id-darba ma rnexxilux jilqa kollox, fortunatament. Issa ngħidlek ġejja din il-waqfa fejn ser toħol ilna ħafna problemi għaliex għall-logħba li miskontra l-Lazio ser nkunu minn Sud-Amerikani għaliex hemm xi logħba tal-Arġentina il-ħamis sbieħ il-ġimgħa. U Volderi Dzeko u probabbilment Satriano jkunu ż-żewġ players li ser jibdew fuq quddiem dikinhar. Nistennew u naraw li ċertu li wara l-waqfa għandna 3 logħbiet importantissimi illi huma wkoll se jkunu wkoll fundamentali nara kumment ta' Joseph Brinkat li naqbel perfettament miegħu grazzi tal-li fakkartni Ġus. Bonġu lilek ukoll Handanovic il-bieraħ ħaqqu menxina x'għamel ukoll naħseb kellu logħba tajba. U hawnhekk ukoll jiġu dawk in-nies li jgħidu lex inti l-Handanovic tridu barra. Għadni naqbel ma dik it-teżi imma
meta bniedem jagħmel xi ħaġa tajba ukoll jekk ninsieħ tajjeb li jkun hemm nifakkarni fih u rridu nsemmuh Voldir il-bieraħ bravo Samir għaliex anke fl-ewwel taqsima ġabu ukoll żewġ tiblalen mill-aktar importanti. Konna qegħdin ngħidu li issa wara l-waqfa għandna 3 logħbiet importanti Lazio, Sheriff u Juventus fejn ukoll ser ikomplu jgħidu fuq l-Inter sa fejn nistgħu naslu matul dan l-istaġun għalkemm ikolli nistqar magħkom li iktar qed nibża mill-logħba tax-Sheriff milli mill-logħba tal-Juventus jew tal-Lazio minkejja l-fatt illi qed intaqtaq ukoll illi il-kampjonat huwa l-ewwel priorità. Bravi wkoll il-Kroati bl-assist Joseph Brinkati iva, speċjalment Perisic kellu logħba tajba l-bieraħ li nuhu pjaċir meta ngħid dan l-statement wara l-barax ta' kritika li qala minn għandi Ivan f'daw l-aħħar 3 snin. Ħafna kienu jakkużawni għax inti il-Perisic attakkajtu għax waħħalulek fit-tazza tad-dinja, ma jiena wkoll dejjem kont ngħid li għax mal-Inter ma kienx qed irendi dak li din l-aħħar 6-7 xhur qed naraw il-Perisic illi jien nistenna li nara f'kull logħba mal-Inter. Qed naraw ukoll iżjed kummenti dal-għodu tnuħu pjaċir qed naraw ukoll il-kummenti li ukoll qed iservi ta' ftit dialogu. Dumfries irid jitgħallem l-ħjelazdi li hemm fuq il-lemin għalija ħażin huwa dak li qed iqablu ma' Hakimi, Patrick Attard, għax s'issa qasjaq fil-lullazz, però l-aħjar għażla li hemm fuq dik in-naħa. Naqbel ukoll rajnih anki ħammur qalura ma' Shakhtar Donetsk Patrick illi fil-fażi difensiva Dumfries kien qed ikun ta' għajnuna ma tistax tipparaguna l-Dumfries ma' Hakimi naqbel miegħek, biss ejja ngħidu li il-Black Mamba qiegħed ukoll jaqdina s'issa u nemmen li kapaċi jkun one of the key players kif l-Inter insibu tinstilla biss ċertu logħbiet u mbagħad il-Darmian għandek bżonnu. Patrick, jiġifieri irridu ukoll naraw illi who's the right man for certain games. Da bħalma dejjem ngħid jiena fuq ix-xelluk illi għal ċertu logħbiet l-esperjenza ta' Perisic tista' tkun ilna iżjed utli mill freskazza ta' Di Marco. U l-berħedu tajt ħaġa tiftakar Di Marco, jidher li l-bieraħ jiena kont qed nara sew il-logħba u stajt nifhem sew x'kien jiġri jista' jkun li ħin minnhom qaleb berba wara. Ikkorreġuni jekk forsi kont żbaljat u jista' jkun ukoll li dik kienet turning point importanti fir-rebħa illi ksibna il-bieraħ. Darmian Patrick mbagħad għax qed nara wkoll il-kummenti jekk naħseb iktar jaqdina f'fażi difensiva mill-fażi offensiva. Fil-fatt li kellna nilagħbu bl-4-4-2 nilab il-Darmian difensur lemini u l-Dumfries nilagħbu bħala midfielder avvanzat eżattament mela kont qed nara sew Joseph għal perba wara u jiddefendi u 3 wara jattakka. Voldiri kienet mossa tattika oħra li permezz tagħha l-Inter rbaħna l-logħba tal-bieraħ. Altro che Inzaghi out jiena bħalma qed ukoll anke f'xi posts il-Inzaghi għalissa nħalluh jaħdem u mbagħad kif jiġi Marzu nibdew nagħmlu l-ġudizzi il għaliex naraw fejn kunu u nimxu minn hemm il għaliex dana ma rridux ninsew li huwa tim ġdid u li għadu ukoll għadna rridu nsibu saqajna. Issa wara dan ir-rax tal-logħbiet li se jkollna wara l-waqfa ta' Ottubru żgur se ngħidu iżjed il għaliex ukoll fost dak il-pakkett tal-logħbiet ta' bi Ottubru Novembru se jagħlaq dik li jiena nqis bħala l-iktar logħba importanti illi hemm fil-kalendarju tal-futbol, jiġifieri id-derbi ta' Milan. Issa naraw il-lejla x'ser jagħmlu n-Napli mal-Fjorentina u l-ġirien għand l-Atalanta u ukoll naraw naqra ser jiġri u kif se nkunu biss jidher illi Napoli ser ikunu hemm, dawk ser ikunu hemm ukoll u jiena għajdu li tridu il-Juventus ma naqtaħħomx barra. Kellna wkoll narżet kummenti punti wajs qegħdin aħjar mis-sena l-oħra Joseph Brinkat u anki Patrick qed jerġa' jitkellem fejn qed jgħidilna
li oġbitni l-fatt li qaleb għax għandna għażla oħra. Darmian Skriniar de Vridi Marko li oġbitni ħafna. Bravu Nzaghi intuħ iċ-ċans imma għandu mentalità tajba u mbagħad jiżbalja kif żbalja Conte. Fuq Nzaghi irridem qiegħda Voldiri renja mill-ewwel friendly, però nerġa' taqta' ejja nħalluh jaħdem. Jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk, infakkarkom tkomplu segwu l-kontenut kollu li qed ikollna fuq il-Facebook Live, il-Facebook page kif ukoll il-YouTube. Illum ser noħorġu sondaġġ fuq Ole Gunnar Solskjaer wara żelqa li ħadu l-United il-bieraħ nhar il-ħamis ikollna l-programm l-intervista fid-9 fejn din id-darba ser nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Premier. Dan il-video li qegħdin taraw jekk forsi lħaqtuh issa tinkwitawx madwar nofsija tliet kwarti oħra ikun fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube il-kamra sportiva l-daqstant ukoll komplu segwuna hemmhekk. Din il-ġimgħa tispikkaw ukoll fuq il-menu tal-network tagħna il-Nations League fejn jidħol il-futbol, il-qualifiers tal-UEFA tad-dinja 22, id-darts bil-Grand Prix dinji, il-lejla għandna l-MotoGP ukoll u tirritorna l-Formula 1 bil-Grand Prix tat-Turkija. Bil-bqija jiena lissa naqaf hawnhekk, il-ħadd ittajjeb il-kulħadd u komplu segwu il-kamra sportiva u l-kontenut kollu interessanti illi qed ikollna. Ċa!